Uff, xidwejja, xkull waħda jdaħħanni fiha, Dan Peter. U kollu mħabba fik, Marija taf għamilta din il-biċċa xogħol u kelli naċċetta. Ma kif taf? Ġifieri kif naf, għax infettilek mur tajlu illi jien nixbaħ ħafna lill-Gran Mastru Verdala. Naqqas li kien kun jomi Verdali, x'affarijiet dawl. Jien sammut. U sammut bisħana u koll. Nan, mux li għed nitkellem, imma t-nitkellem ma' Stef. Uwejja, pa, murara kem sa tiddanden bil-padġu l-korteju miexi warajk. Dazgur mela. Lami waċċi. Xieġifiri, waċċit għax għed profalajnek? Lami waċċi. Għana ħammur, Stef. Ciao. Fl-axħar, list minnu. Jien lami waċċik. Minni? Min Patrick. Għax Suzanne, toħroġ ma' Patrick. U mux għax veru joġoba, da kem tisir ulili. Insomma, tisir ulili, laqas li uti għajda, dal-baħnan li fjott il-numri laqas jaf, lami waċċik. Kem it-tuħoda bi kbira, Marija, donnu kħatta lik, inti għalik mux aħjar? U le, anti għax di kem turini li hija aħjar minni, għax il-papa taħħandu iżjed flus minni u jista' jkollha li trid bil-flus tal-papa. Għara ħanitla fuq impitta ritratt tagħha u ta' Patrick jisom Frankenstein and her bride. Jien ma nafx għalfejn ħadet għalija daqshekk di taf, sa fejn naf jien dejjem kontra tiegħu tajt. Pa, int li nisa ma tafhomx, dik qed toħodha bi kbira għaliex tista' titlef dak li hi qatt ma ridet. Ara, ħammur nkellima daqsxejn għall-kwiet fuq. Tista' titlef dak li qatt ma ridet hi. Skużoni don naħseb ħabbad beb ħażin. Ċensu? Sollino, bel inti kien tħalt qassejs. ċensu borġ? ċensu. Għaddelaw, ċens da ġabek law. Kam għadnu għos narak. Għed tiskanta tarani li bezek u ċens. Imma t-tifla taf, insomma, storja kem xej twila. Xi darba najdilek. Infitħol, poġġi bil-qeda law, ċens kam għaddu għu narak. Poġġi bil-qeda. Xġabek law, għaj. Kemm għandi nkwiet. Iva, poġġi bil-qeda. Tajba di, it-rabja ma nħanfisa. U titħaq għaliex qed toħodha bi kbira. Martes, Dan ċensu, kontu burron softi office minn taf. Dina Martes, it-tifla tiegħi ċens. Għandi pjaċir, senjor. Kolla sew. Skużawni ma pa, nista' nkellmek fiċ-ċina. Iva, moment wieħed. Allura ċens, ġibek la wajt Camilli ma narakx affarijiet. Esma għadek taħdem ġardinar ma ta' Formosa. Sollino, kemm għandi nkwiet. Iva, inkwiet biex, ċens, għajt. It-tifla Sollino. Il-tifla xieġrala, il-tifla xwaħda. Tajba kieku jelle. Iva, tinnofri l xaħġa, ċens, ja? Ta' tsilma jekk għandik. Martes għamil pjaċir, ġiblu naqra ta' tsilma, trid il-ma bissa tieħu għaj. Le, ilma biss Sollino, għax jekk nieħu xi ġoħra bħalissa żgolli tagħmel id-deni. Inni ma nek il-jumejn. U Rosi ma nafx kif qed inħissa bħalissa. Ilek ma tikol jumejn. Jumejn. Issa nagħmlu lek biex tejħob. U le ġaru kol. Issa tħol mi għalfik xina Martes. Trix tagħmillu biex tejħob xi ħaġa, Kif pa? Ħu paċenzja, mor għamillu biex tejħob xi ħaġa, minn tix tisimgħu ilu ma jekol jumejn. Issa biex mi għalfik xina, taf. Man, għandi bżonn inkellem. Marija, Dan ċensu, enna sab. Kellu man saf tiegħu ta' kont non soppi fuq l-erbaterija kon kemm kien tajjeb teftifa ġojjini u sponżuni u vrieden. Fix bik tiegħi kienet tinżel veru ċes. Biex xi ħaġa tajjeb.
Mbagħad ngħidlek nan parir biss. Iva, parir biss, jaqgħu fuq Fredrick trittajni u Iva mbagħad nitkellmu, imxi mija fil-ġina, ċers issa, ħalli tuħu xi ħaġa, imxi. Grazzi, U tibżax toqgħodx tiskitaf, issa qiegħed f'darek, u toqgħodx tiskitaf. Martes, lesti dawk il-biex teħobs, jifitħol ejja poġġija, u toqgħodx tistħi ċens, alla lu naqra s-Siġġu Marija. Poġġi bil-qedem ċens. Grazzi. U poġġi l-bżax, kun. Kun għall-affarijiet tiegħek, kun. Solino. Jina konvint li intlu nikubniet li tista' tajni. Ejli ġemma la nekel la nor oċċajn. Kemm għandi nkwet Solino. Ejwa. Ma xinqala ċens, Kellimt is-Sinjura Formosa. Jien naħseb li fehmetni, imma baqgħet tħores lejja u ma qalt li ġejn. Stanna ftit ċens, jien ma nista' nifhem xejn ta' x'inqala sewwa. Ara naqra Solli. Din roti l-Sinjura Formosa. Mux, ittra man binti Doris. Mux li binti jas. Ma xfetli la t-tiġa la għolajk. Martes, Marija, tidux toħtu paċenzja, iva issa għodmet, issa kull il-ħos bil-kwit, bat wara nitkellem. Tajjebek, kollu sew, ħodu paċenzja, ħodu paċenzja. Kull għal-affariet jgħak, ċens. Grazzi, Solli. Kull tibsax, kull, nħu biex narak tiekol. Manti, inti l-dal-ħabib tan-nannu tafu. Lanqas idea li niftakar biss li l-papa kien isemmiħ meta kontat niżajra. Ħudu naqra paċenzja, sambat ngħidilkom kollox. Bil-fors li unkwitat la ġi hawnhekk taf. Għandu storja miskina ħafna. Xi trid tagħmelux. Ebżax, imbagħad ngħidilkom kollox, imma l-ewwel ħallu ħajjieħol bil-kwiet. Ftehmna? Imma nan, kemm taf nies interessanti. Imma xi trid. Naħseb ilhom ma jeħu banju xi sena. U għandu kun veru għandu l-ġota, imma sa fejna fin Malta maċaw tal-lab, papa. Tal-lab min jisimak, min għallek li tal-lab. Dak raġel sfortunat, dak li hu. Dak wara l-żewwaġ u l-mara ħarġet ila, talbitlu l-Ingilterra b'kollox. U welda tew. Kella tifla semmieta Doris. U meta kella 5 snin, bdiet tiktiblu xi ittra, tajt xi ħlewwa ta' ittri. Jien nafax li t-tikon naqrawhom lu jien, u ma tkun tiktiblu lura lil Doris tiegħu, mela. Mela pa. Għaliex il-papa daħħal raġel hawn ġew, u issa dan ir-raġel qiegħed jiekol għandna u qed jibki wkoll fiċ-ċina tagħna. Kollu sew ċens, issa? Issa ħjor Solli. Isma Solli naqta li kurzita. Min tissa tlaqani mal-kumplament tal-familja? Mela, le, John, Martes, Marija. Mux kolla għedin għaw taf. Ejja, u law ħalli laqqa ftit ma' ċensu. Għaddu law. Dawnu mara ċens. Dan John, il-kbir dan. Għandi pjaċir, sinju. Tiftakru għadu tifer, kont tġibu fuq il-mansa. Mela. Tiftakar xamel li darba. Kienet ġeja sħaba ġojini għazu. Soba. Insomma, teftifa ġojini. Teftifa. Ejwa, u kienet deħla dritt ġoġ bik. Għafettu l-xi joħroġ li fl-ofs il-mansa, ma ġiġi zjed minn dik għala. Niftakru. U dik Martes u l-oħra Marija, daw ġalt għajt ma. Rajtim diġa. U dan ċensu l-nassab konna najdu l-oħra. Għandu razzet sabiħ, kieku kien għandek min jafx kont tagħmel bieħ Marija. Ir-razzet b'dok killu ta' madworu imissijien li xtrajtu jen. Dok qed għandi beqbiela. U s-sittax kemm jgħid li biex noħroġlu u jitfani x'imkien ieħor. Kieku Solino, kieku m'għandix dol-inkwet li għandi bħalissa. Jien kemm misni xtrajtu darba għal dejjem dok. Jien jisma' jitfani ġaflat, ikun kemm ikun kbir li ma jagħġibnix. Kieku m'għandix dok l-inkwet li għandi issa bħalissa isma' ċensu borġ, ġaflat jew ġarrazzat, mhux ċensu borġ jibqa', mhux ċensu nassob. Iva, imma x'inqala ċens, x'inqala? Solino. L-ewwel biċċa tal-istorja tofa, meta l-mara qabdet tal-qitli u marret l-Ingilterra. Kemm ħatta bi kbira Solino. Issa din tat-tifla Doris. Ma kienx nistenni. Issa ntqajtu ma ċensu tridux tħallu naftit, U le hemm bċal fejn għali. Jistgħu joqogħdu. Jien m'għandix minn xiex nistħi murara jekk jew hekk. Doris tiktar għandha minn xi tboti għandha tboti iktar minn xi kull ħoġoħra. Imma tbati kif ċensaj? Għax issa Solina wara dan is-snen killa, id-diġitet tiżżewweġ. Allura bda seħħ ħaġa sabiħa tant iż-żwieġ. Ara Solino, din l-ittra li batet li. Ejwa sieħeb,
Ara, dan ritratti tiftakar Lino. Din id-Doris tiegħi meta kellha 5 snin. Don ta' 8 u don ta' 10. Isma', għalkemm umma qatt ma kitbitli li t-tifla dejjem kienet ħajjara da. Anzi, kienet iġġala tiktib li darba hekk qalt li fl-ittra. Għax, isma', Lourdes kienet tal-iskola hekk kien jgħid li missieri u t-tifla l-istess rabbieta bħola. Sollin, jiena botajt biex rabbajt tal-iżżajra. Botajt ħafna. Jien kiet nabati la flus ta' għax qatt ma rid tkun armi tfol tan-nies. Mhux hekk. Insomma, ara Sollin, ara uħdor ritratt. Attaruwa, it-tifla tiegħi libsa l-iswed u bil-berettin ta' professur. Għajt kienet marret l-istitut ta'. Iva, Institute of Technology. Bħal università hekk hawn miktub hawn insomma. Ara Sollin, dor ritratt ieħor. Dan Doris tiegħi fid-dor tumma għax kif qalt lis-Sinjura Formosa. Lourdes kienet tagħmelha mal-aqwa nies u kellha dor kbira u sabiħa. Isma' jien darba tħajjart kieku tal imur naruha, imma missieri ħassarli. Għalli ibni, ma tafx tista' ssib. Imma Lourdes sar minna ċens. Lourdes miskina kienet mietet sentejn ilu. Ejja miskina, ma kontx naf. Kemm kienet mara sabiħa. Għajden ħebbajen, ħafu li għamlet li. Insomma, issa, ħallija. Issa din Doris tiegħi ħadd iżżewweġ il-dolli Ingliż. Kif qalu li jiġi mill-Prim Ministru tal-Ingliżi ta' żmien il-gwerra. Churchill smajt. Iva, hekk tajt li traw hekk. Issa nifhem. Ġifieri dan Churchill smajt jiġi minn Churchill li kien Prim Ministru fi żmien il-gwerra. Hawnhekk jgħid illi kien bankier, kien jaħdem fil-London Technology Investment Bank. Aktarx illi Doris hemm iltaqat bihom mela fil-bank. Dik il-biċċa, issa don ta' Churchill hawn x'jgħidulu. Don naturalment kif qed naħseb jien. Irid jiġi Malta biex iltaqa' ma' nies il-mara qabel ma jiżżewweġha. Għax Doris kif għedlek marret l-istitut. U don banker, allura jixtieq ikun jof ma' min ħajtrakka mhux hekk Sollin. U jiġi u jsib il-Ċensu n-nassob, jgħix fir-razzett bejn is-swieqi u San Ġwan. L-istorja romantika nan. Issa fim Sollin għaliex jien inkwetot għax dik it-tifla li tant inħib ħan irrovenuha. Jiġi Don Churchill u jsibni jien kif jien ngħix fir-razzett u jitlaq. U d-tifla nkun irrovenajtela ħajja ta' darba għal dajjem. Imma ċens, inti ħasra qatt ma ttila xejn fuq kien nifsek. Dak żball ieħor. Kif kienet fahmetni Sinjura Formosa din Lourdes kellha ħafna ħbeb tal-flus milli jidher. Għajjem ma rridx li inħalli lil Doris it-tifla tħissa li qar minn ħadd ieħor għax missiera ew kif inhu. Mela darba kien ftaħt qalbi ma' Sinjura Formosa u qalt li ċens ġib libsa sawda. Libsa sawda li kien tinħallija bis-salċa funerol. U ħodet li ritratt fil-villa tagħha. Għax xogħol ninsajt ngħidilek din. Wara li mbaqqax tiġi inti. Is-Sinjura Formosa bdiet tiktibhom bil-ittri, u bdiet tiktibhom bl-Ingliż. Mela ħamżet dar ritratt li jien ħadd fil-villa tagħha mal-ittra. U qaltilha li jien mort ngħid ġa villa. Issa jiġi Don Churchill Sollin. U jsib jien qed ngħix fir-razzett mhux ġa villa Tom mhux inkweta għalija. Sollin, għajnijiet ta' xbanof salaqbad nagħmel. Imma ċens, naċċertak li dan Churchill mhux se jgħid xejn ta'. Ma tistax tajt, taf Martes, ma tistax tajt. ċens, allora jedi qatt ma ġittarak Doris. Lourdes qatt ma ħallieta? Għaliex ma ħalletix? Nista' nifhem għaliex, Sollin. Fl-istot li qiegħed dik tistħi. Sollin, għajdli x'sa nagħmel għax irrovenot jien. ċens, f'sitwazzjoni bħal din, hux, għajt il-verità. U Churchill? Mela allura mur aħrab għal xi ġimgħa biex jekk jiġu ma jsibux. Imma kif tkun hawn Malta ħasrek kif xtaqt naruha. Mela allura mhux naqbad ngħidlek jien, ġala taħseb illi inti mhux il-veru inti. Tajba din pa, u nibqgħu ngħixu l-gidba u xek. U allura di mhux gidba biex nagħmlu xi ħaġa tal-ġejt għajt wara kollox.
Isma, kemm beħseb għaddu mawnek? Ġoma, 8 jem. 8 jem, mela l-8 jem dal-ħġeb kollu. Nistaw najdu l-Sinjura Formosa biex tmur toqgħod għandha l-ġimgħa fil-villa tagħha li għandha l-Madlena. Dawk album tajba tant mhux se jgħidu le. Ċert li ma jgħidux le. Mbagħad wara kollox. Dana, s-Sinjura Formosa daħli Allura s-Sinjuri Formosa jisiru s-sefturi? Odda skabillom jafuħ l-ċensu. Pjaċir jamlu l-ex-gur ċens. Ma dax pari rupa. Jien ekkat kieku, kallem tal-Sinjura Formosa. Amma, għadħoris la jew għalt li xej. Ara ċens, tħabber rasek xej. Jilli sur Formosa nafu sew, ħabbib antik tiegħi. Dak kien awditur, kien jiġi jara l-kodba tal-azjenda fej kont naħdem jien. Raġel minn tagħna, kont il-lestilu dik id-daqxej tew, xi toast, ma konna nagħmlu għalina, ma tafx. Anġlu kien jara nu baqa jirrispettani sallu. Intħalli kollox fidejja ċens. Issa nirranġa jiena. Faxali. Nista' nkellmek. Mux issa l-ewwel irrid inċempel. Dak is-sur Formosa raġel minn tagħna tant. Kien awditur kien jiġi daf u raġel ta' kuxjenza. Ġieli sabilna ħafna taħwit fil-kotba qatt ma rapportana. Ara kif se nirranġa kollox. Daħħal leħen. Din mhix xi ħaġa li għandna nidħlu fiha aħna, fimt? Xi ġifieri u nħalli l-ċensu jaqgħod waħdu ma tarax int ħabib antik bħal dak tiegħi tagħni l-mansa bħal 30 sena sħaħ min jisma' Ma kien. taħsibx li qed taġġel iż-żejjed. U x'naġġel iż-żejjed min jisma'kom intom ħalluna ħalli nagħmel jien ara u spiċċa. Hello. Sur Formosa? Sur Formosa, Lino sammuti jem? Iva qed tarafni. Kif int, ili ma narak daqsxejn. Qed neħu pjaċir. Viva, mela. Għax aqta minn għandi, sur Formosa. Saqta ma taqtax, ha? Għaw ċensu n-nassab għandi. Iva ġi. Tkellimtu diġà. Ħanajdlek ara jiena qed nipprova ngħid. Ġifieri ma tistax tkellimni issa? Kollox sew ma ġara xejn għadda niġi nkellmek fil-għodu fid-disa, grazzi sur Formosa saħħa. Ta' vera sek xejn ċans kollox sew sa jkun għada fid-disa ndimur inkellmu. Tajjeb hekk? Grazzi, Solli. Jien hekk nemmen, min issa ntellef lit-tifla ta' ċensu illi tiżżewweġ ma' dak li jiġi minn Churchill ta' żmien il-gwerra għax jien nemmen fil-ġustizzja soċjali ġor. Imma da x'għandu x'jaqsam pa. U issa naraw, imxi ċens, imxi. Yes, Patrick. No. Kemm jaħsibhom minn nannu? Kemm jaħsibhom u l-ħawwadhom trid tgħid. No, Patrick. Allora Mr. u Mrs. Formosa ħajmar joqgħdu fil-farmhouse ta' ċensu. How nice. Tanx titqu tan, għax hekk in-nannu jispiċċa fl-inkwiet, aħna nispiċċaw naqdu miegħu. Le, Patrick, naf li Susanna ħjar minni. U naf li artista ħjar minni wkoll. U naf li papa tagħha għandu flus iżjed minna. Issa bajju terġa' xi ċempel qatt. Le, qegħdin tajjeb, taf. Qed nagħmlu minn kollox biex ngħinu lit-tifla ta' ċensu nassab biex tiżżewġ il dan Churchill. U t-tifla tiegħi laqqas biex tittaf Patrick Spiteri tal-Jaferro. Mista wasal iż-żmien li jien ninkih. U ninkil Susan ukoll. Aj, ma affarijiet ta' tfal daw. Wasalna ħna, idħol ċens, idħol. Buraq bil-qedem tibżax, poġġi bil-qeda ċens. Ma minna xejn tafux. Sur Formosa fehma s-sitwazzjoni kieku, imma qalli li ma jista' xejn. Saħan sitrejnu offrejtlu illi aħna mmorru ta' parsi impjegati ma' ċensu u jmur joqgħod fil-villa l-għandu fawdex. Imma pa, kif tippretendi li nies bħal dawn jagħmlu dal-bużullotti? Ħmerijiet bħal dawn f'moħħok biss jiġu. Il-Formożejiet moħħhom fuqhom, fimt? Sur Johnny, jena ekkat tol missier kemm ma reċes ma minni? Sewwa, hej ċens, jiena nipprova ngħinek kont ma taqbilx miegħi. Le, grazzi Sur Lin. Issa Dolla Rus jew ir-roġil ta' Binti Doris, dan jiġi u jinduna hemm mill-ewwel. Bnedem tarraba, bnedem bidwi? Isma' qed tissabber il-dan Churchill għandi kun il-veru taf jiġi minn dak Churchill li kien Prim Ministru fi żmien il-gwerra għax is-Sur Formosa orini xi biċċiet minn gazzetti. Ta' meta l-Prince Charles iżżewweġ lil Lady Diana. U din il-familja ta' Churchill kienu misteddin hemmhekk. Allura ma taħsbux li ta' min jipprova lil Doris jgħidha biex tiżżewweġ lil dan Churchill. Aħsbu sammutijiet, aħsbu. Għaliex ma nibatux ittra fejn ngħidu li ċensu miet? Skużani ċens ta' max ma tikdbilix u tajdilha li għal xejn tiġi għax sejjer missjonarju l-Afrika. Miskin ċensu. Ngħidlek inti għandek mani ċens. Fil-kas nikru Villa Santa Maria Estate, kemm tiġi għal-ġimgħa? Tfal,
Wieħed, tnejn, tlieta. Ejja, u rrid nkellimkom fil-ċina. Stenna ftit, Marta, mhix qegħda ħażina taf, għalkemm ma toġobniex kompletament. Imma nistgħu nagħmlu hekk taf nġellu lil Ċensu, jikri Villa Santa Maria Estate, hemmhekk hemm ħafna villas sbieħ bis-swimming pool u b'kollox, u aħna mmorru ta' parsi sefturi miegħu. Anzi lili għamilni ġardinar Ċens, għax mejjed biex forsi nagħmel ġimgħa nażaq niżra u nħawwel. Pa, omminem. Għalfejn. Ejja, mejja kelmek fil-ċina. Anki jiena parri tinkelmek. Iva, ma tirrealizzawx li għandna problema. Il-problema int se jkollok jekk ma tiġix miegħi u nkellmek issa stess. Ċensu, Ara, senjur, skużawna laqt kemm dal-problemi. Laqasu sawa niġi għand kemm dal-inkwetti għaj, ara Lino. Jena aħjar immur. Issa tiġi din Doris, it-tifla tiegħi, tiġi Malta narawha darba u Alla ma. Ċensu, qod bil-qeda fejn, inti sa nirranġa kollox. Imxi fil-ċina issa stess. Issa niġi imx miegħi ħalli tgħin ftit. Iva ġejja jiena pa, imma biex inkellmek kif jixraqlek. Iva mela qotaw. Iva bilbu. Għalax qed ngħidlek. Qed nordnalek biex ma tidħolx din il-biċċa xogħol fint? Ma nidħolx imma jħassra ma tarawx. Xopra sabiħa nkunu għamilna. Jekk irnexxinna nżewġu lil din Doris, ma tan Churchill, Ma kemm int bniedem immatur pa. Sewwa kien ittejt il-mama Alla Iva jħfirha. l-mama għalek kiret tħobbni lili, għax kont immatur. Immaġinaw ftit, kieku jirnexxinna li nżewġu lil Doris ma tan Churchill. U xi darba nkunu mistednin f'Buckingham Palace biex neħdu t-te ma' Reġina Elisabetta t Allora mhux ta' min jgħinna lil Doris biex niżewġu lil dan Churchill. Imma pa din ħaġa serja hekk li tqarraq b'Doris u b'Churchill smajt? Dejn ċajta goffa. U jien ma nistax nittollera qed tifhimni. Anke jekk meta nkunu mistednin f'Buckingham Palace għand ir-Reġina Elisabetta t kombinazzjoni u b'miraklu kbir ikun hemm Lady Di. Le. Lanqas jekk ikun hemm ir-razza kollha ta' Windsor, fimt? Nemmenek se taqbad it-tieni ġurnata fek għax hemm xejn? Amor gawdi s-sajf issa ta' berasek xejra. Għalli kell neħu ħsib kollox jien, allura niklu ħafifa għal darbawx. Hobbs, ġobon, perzut, budir, zomma u xnaf jien. Impoġġilhom kollox fil-plat, luminata u barra vedda, Imma il-ġon nippreparajt salsa ma' ravju. U tikkonfondi x'issa tiġi Marija u ngħidilha tagħli lu ravju. Mela, sabur. Ċaw, bur, ho għost kemm tif. Kemm li ma' mor saħaddin li pa. Iva, u marsax lok ukoll, m'għandekx għalfejn tiġi la malajr ta' mur għal-affarijiet. Ħanċemper ir-rit imma Biex feċċempli la-rita, ruħi ġa taflu fid-desaw nofsat kont id-daqqa, mur, mur, ċaw. Pa, kellu bżonn. Kulħadd bħalek. Mur, Martes, mur. Ixtriħutu jektar Alfredu selli li għalli. Mur, ciao. Ciao, pjaċir. U ixtri ritrit, ara vopi u għazli ritrit. Sejra jina la pa. Ciao, mur kun imbirka. Ciao. Insejt pa. Għandi spin dryer mimli għahweċ nitla non xoro. Għandina sekċessa non xoro mie, mur għal-affariet mur. Melli tafton xor pa. Ta' skulli nafxon for, naqbat il-ħwejjeċ indendilom bġiġ labrietek u xef ta' minn il-komplament, mur għal-affariet Pa, int ma tafxton xor ħer nitla jien, għaxek ton xorament li t jiġu kolla sinjali. Li t l-ewel darba li għon xorta, mien naqlibom ta' taħt fuq, naqlaqom il-kużat kollu u ndendilom mit-ċinta. Biex ma toħodom xieċem. Ara, għal sitta ġon, t-nejta Tony u jettija. Ma t-konfondix, mur, u pjaċir, ta' għodu għost, mur. U salli għarrita, mur, u pjaċir. Pa, il-faxit. Grazzi pa. Taxix. Mur, issa. Pa, għod bilaqal. ċens, issa, trid taf dan ftit, għax biex nirranġaw sa jkollok bati xi ftit. Kif allura ħatweġġaw nusulli? U le, ċens, dak il-kelma ġibeb. Dan esperiment li sa nagħmlu jekk ma jirnexxix imbagħad naraw. Kemm faddilha biex tiġi issa? 5 sija moħra tkun, imma Sulli. Għaj, issa tagħmlu le propja. U le, mhux affarijiet kbar, ara. ċens, sa nibdluk issa lilek, hawn Tony għadem fit-teatru u l-ewwel musa jagħmel se jgħalmek titkellem bil-Maltese. Kif bil-polejt? U mela jennoqof. U tibżax ċens u anke xi ħaġa bl-Ingliż irridu. Ok, bl-Ingliż. Ma jistax ikun
Li tara xummuta, għadru ma jitkellimx. Tara xummuta, ma tarax int. Kam se nieħdu gosna. Ara, jimur nixxilek kollox, ħallejtom isfen, għax għal daqxej ma qabdunix. U xu stajna l-koll. U għatfan nandi għatfa minnija. Iva. Ara, issa għandha tiġi l-hairdresser, waħda tax-xar, di taħdem miegħi fit-teatru meta jkolli xi reċta. U insomma, diġeja biex tiranġalek xarek u d-daqna. Iva, dik li seħla faqqa s-soltu inti, ux. Iva. Mela, operazzjoni ċensu, Iva, Tajjeb, mela nistaw nibdew, Nibdew, mela. Nibdew, u minn fejn sa nibdew? Mill-bidu. Minn fejn ma? Iva. ċens, inti dak li għatlek Marija għamiltu, Ħwejjeġ ta' taħt notfa ġibt Le, jemma ġib ċerbi, ħaj? Memx għalfejn għan, sibtlu għal kollox jien. Mort nixtrilu kollox. Tajċ kem stħajt, nixtrilu ħwejġ ta' taħt tal-irġil. Umbat kelli najdilom li rittom għal-regalu tal-birthday ta' xaħat. U jibdaw ħarsu lejja blikra. Mela kollox sew, kollox sew, nibdew. Ja, nan, għara ċens, se nibdew mill-bidu issa, il-bidu huwa, il-nannu sejħdok fil-kamra tal-banju, sewa biex tiħu xawarun għax. U dol-inkwet kellu għalfejn. Isma, jena dal-għodu xseltu, iċċeta? Missa bżon naħsru lek il-komplament, ċens. Kelli s-sawa, mela? Tikolx tew mizjet sa' kemm. Ma nikix taw. Le. Dok tajjeb tant ma żajtu l-konserva u Mbagħad isma' kif nisma' kemm jgħidu fuq ir-radju. Tajjeb ħafna kontra l-mardok. Għara ċens, l-ewwel lezzjoni, radio mhux radio. Radio. Iva, radio. Issimxi fil-kamra tal-banju, ċens. Kollox sew sulli. Għaddi minn hawn, ċens. Emxi. Smintom il-brux kamiltu li fil-kamra tal-banju. Minnaw, ċens, minnaw. Xara falli, imxi ċens. Imxi. U ikħol tibżax, u ikħol ċens. Mhix battikata. Bil-kem kellna ħin nieklu. Laqqas rifla ħniċċaqlaq. Tajt ix-xuż għadhom iweġġaw. Biss ma qal xejn, mhux paċeħu tal-park. Ma sur Vincent Borch. Signori, nippreżentalkom l-Sur Vincent Borch, residenti f'Santa Maria Estate. Bil-bot, ċens, ejja ċens. Xidrilkom. Poġġi, ersa, ċens, ersa. Ejja, l-ronġali t-ingravata. Bil-mod għax tifgħol surtuli. Bil-bot. Poġġi. Isma, nixtieq nifirħilkom għal-bidla illi kontu kapaċi tagħmlu fih taf. Issa jorqosna it-tieni fażi. Nbidlu l-ċensu f'kollox. Fidejk tawni issa. Ma jaħan ibqa' b'dozzar Monsolino, għatik istilli saqajja jaħasra. Iva ċens, issa nixtru lek ieħor, żewġ sajżiż ikbar, imma lissa staporti ftit u. Ara ċens, nibdew mill-bidu. Mill-bidu. Mela issa, meta timxi, oqgħod attent li tieħu pass meqjus. Meqjus. Tifhem? U meta tpoġġi bil-qiegħda, erġa' attent li tpoġġi bil-qiegħda dritt. Mill-ewwel. Dritt, ċens, dritt. Issa l-problema meta jiġi biex jitkellem, Tom. Ma u dik l-inqas problema, najdu li qabditu l-arranġajtis qawwija u ta' bibqallux ma jitkellimx, xux. Imma nan,
possibbli f'ġimgħa ma nistgħux nagħmlu xi ħaġa. Ma nistgħux, il għaliex hu dejjem bl-Ingliż kitbilha, ċoħe s-Sinjura Formosa, dejjem kitbet bil-Ingliż f'ismu, qed tfakruni fit-tifla bħalsa. Dik irridu nagħmluha telegramma taf biex issa ngħidula illi ċensu ma għadux joqgħod il-Madlina, imma mar joqgħod f'waħda minn dawk il-vilel li hemm Santa Maria Estate. Ftehmna? Issa ejjew niċċelebraw il-bidla, billi jien noffri te lil kulħadd. Kulħadd taċina! Iva, Surveillance Board! Grazzi, Sollino. Imxu. Għaw xiri jiġri. Mela inti ġejt qabel il-ħin illum? Iva, lix il-prinċipal ma jiflaħx u posponejna l-meeting li kellna l-wara ħin tal-uffiċċju. Mela għandna n-nies. Iva, nippreżentalek lis-sur Borċ. Ersa. Għandi pjaċir, Sur Ġoni. ċensu? ċensu. Le, mhux ċensu, imma s-sur Vincent Borċ illi qiegħed joqgħod villa f'Santa Maria Estate, waħda minn dawk iż-żbieħu l-kbar. Qatt ma smajt minni intux. U mhux hekk biss darba daħħalt it-tfal tiegħi fin-nofs ukoll. Isma' nista' ngħidlek. Jekk titkompli biha dil-biċċi xogħol kompliha waħdek, imma mhux fid-dar tiegħi, fimt? Smajtni sewwa u x'pa. Jiddispjaċini ċens. Imma dan l-affarijiet ma jsirux. Ħu paċenzja tieħux għalik. Ma jekk għandi problema ma tistax issolvija billi iddaħħal lilna fiha, ma twejt il-verità. Kemm it-tifla tiegħek Doris u anke lil dan Churchill. Jiddispjaċini. Skużi nara, Paul. Mr. Formosa. Hallo? Is-sur Formosa? Għajdlek, is-sur Formosa. Kif, raġab dilek? Għala mnalla tajtek il-numru ta' telefoni, Iva, żgur. ċensu għawajat? Ġara? Kif? Danek? F'daqqa. Ix waħda din. Għalissa tajt l-ħadċa inti. Sa narax nista' nipprova nirranġa jien, ux. Ma nafx. Kolossew, Sur Formosa. Kolossew. ċens. ġara, Sollino. Doris. ġara. Edaw. Il-Madlina. U seddu ġara. Għanti Sur Formosa. Qabel iżmien. Iva. Ġewġi ma qabel, il-ċerċer għandu bżonn nimur l-Amerika. Issa sa nagħmlu. Sa nagħmlu, iżommu l-kalma. Iżommu l-kalma, sa nagħmlu. Issa jiena b'sa nagħmlu. X'tid nagħmlu għalihom. Le, Jiena wien. Le. Iva. Pa, le. Samur imbid. Imma xorta jibqa' l-fatt li għamiltu dan kollu minn wara dar il-papa. Għalhekk tani ġurnata off in-nannu biex noħroġ il-barra. Imma razzja Martes, ma taħsibx li għamilna biċċa xogħol veru tajba. Tox battikota ħodu msikin, tox paċenzja ħodu bija. Isma, jekk nibqa' b'żarbu għarid li saqajja, jimportanna ħejħ. Ara ma jfettillek x'ċens. Veru polit ġejt kieku ċens. Imma tistgħu tgħidu li jista' sa jiġri. Jem bħalissa rrid immut. Waslu, sew labda mistoqsija imbarazzanti. La femmu xejn u laqqas taqsew xejn. ċens. Ta' kemmu pulit dan Churchill ta' Doris tijak. Ma t-tifla ta' ċensu, ma' sob. Come in, Mr. Churchill, come in. Doris, come in. Come in, hello. Hello. So, Mr. Churchill, you come from London, no? No, I don't. But you come from England. Yes, of course. And Doris come from Malta. Ara, Solli, mux jisbaħ minn retrat, għandha ħlejha bħal tummi. Emna ħlejha bħal ta' missiru u għadduba bħal ta' tzija dolor. Mela l-ek semmejta Doris, għazzija dolor. Doris. Għatma ċettaroni, Missier, imbagħad nispjegalek meta nkunu waħedna. Trixin ħallu ftit fil-libertà. Mr. Churchill, Harold. Papa, nixtieq nintroduċik ma' Harold. Harold, my father. Nice. Hello, Joe. Hello, Sir Churchill. Hello. So, Mr. Churchill, you sure you don't have any relation with Mr. Winston Churchill? What fil-paniku? No, not really, actually. Not really, no. no. So, Ċensu. Ċensu. I suppose you and Doris have a lot to discuss. X'inhu jgħid, Solli? Papa, toqgħod bil-qiegħda? Jekk taf titkellem bil-Malti. Poġġi. Isma', sit down, Mr. Churchill, sit down. Mami dejjem bil-Malti kienet kellimni. Fil-faġġa li tnejn nitalmu sewwa, kienet titini lessons instead. Taf kemm konna nieħdu kost missier, konna nqogħdu nitkellmu bil-Malti. U ħadd ma jkun jaf x'aħna. Hey, you want a drink, Mr. Churchill? Sure you want a drink? You want a drink? Yes, inti x'tixrob inti? Martini?
Martin, Martes, mudur naqra miegħu dak l-Ingliż, ħanini, tfaldu something, għabu xaħġa, ferraw drinks. Allura, missier, inti qed toqgħod? Ki? Le, għaliex il-villa li kellu l-Madlina bieħħa taf. U xtara waħda Santa Maria Estate, bellezza da, għandha swimming pool ma tispiċċa qatt. Imma tjolbu sa xi finishing touches, thank you. U sakemm insomma l-estu ilu bil-finishing touches kien sajmu joqgħod f'hotel. Imma aħna ddilu ħabib bħalek ċens. Ej, joqgħod ftit magħna, u x'veru ċens. Hotel? Fej? Issa missier ħudni nara il-dar il-ġdida. Kif kemm missieħlu sabiħek missier? Ux. Għaliex le, mhux missier? Ċertament. Ommi dejjem missier, kienet għalli ċensu. Ommi, isma' għadli aktar fuqha. Mhux issa. Isma, tridux immorru nkomplu fil-kċina aħna, Mr. Churchill, would you like to come with us in the kitchen? Because it is the tradition of the Maltese to receive friends in the kitchen. Oh, just like Ireland then. They do, Yes. but we do like the Irish. Let's go. So, darling, we're going to leave you two together for the time being. We're going to go in the kitchen, as Mr. Samud has said. It's traditional. Come after me. Nice. Go, imxu. Solino, tħallinix waħda magħha. Għalix, ċans. Komplu għawdu li xorxin, ċans. Uqgħod naqra miegħi Solino. Saliti, ċans. Iferħu b'xorxin. Doris. Come in. So, this is our little kitchen. Oh, it's very pretty. You like it? Ma jien preferi Iva, titkellmux bil-Malti, mhux sew. Mr. Churchill, take a chair. Missier jidu miegħu s-siġġu l-hotel. So this area is Slima. Slima, yes. I'd like to visit Valletta. It was built by the Knights Hospitallers of St. John of Jerusalem and Moore. That's right, yes. Antipatiku. What is Antipatiku? Oh, no, nothing, because my auntie's pet name is Particle, and so my younger sister Victoria was calling my auntie Particle, Antipatico, she was calling auntie. Oh, yes, I get it, yes. So, Mr. Churchill, you work in the bank, Yes, eh? I do. Yes. But are you sure you are not related to Mr. Winston Churchill? No, I'm afraid not. No. So you don't know the Queen? No, I'm afraid. No, not even Lady Diana. Neither. Papa, bizzej. Allora, fuq xtidu tkellmu x'affarijiet daw, but you know Doris. Oh, yes, of course, yes. 2 years now. Good. Tajdu xi ħaġa, għamlu xi ħaġa. No? Cheers. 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 Well, I've done a lot of reading about Malta, yes. Oh, really? Yes, Doris has spoken so much about the island. It's nice. Yes, there's one particular character I'd really like to get to know about, really. I'm an amateur historian, apart from being a banker. You are a historian? Yes, I am. So you know that... May I top your No, drink, it's Mr. fine, thank you. Churchill? No? Ġoġ taqbadlu fuq nannu. L-istoria ta' Malta san kelbu jina. You know, the Samud family has always lived in Malta, you know, Right. Samud. And, you know, the stone temples, they were built by my ancestors, you know? Really? Yes, of course. And when the Romans came to Malta, my family was very friendly to the Roman governor. Yes, of course. Pa. Ejwa, biex nruħ il-ċensu għandu ħbib importanti xaffarijiet daw. And, you know, when La Valletta was going to build the belt. The city. The city of Valletta, yes. Right. He asked for advice from one of my ancestors, you know? Oh, really? Yes. But I believe that the master builder of Valletta was, what's his name? Girolamo Cassar. And you are a Samud? Yes, but from his mother's side. Yes. Solino. I am needed on the other side. Kolossew ċens. Solino, għax Doris tixtieq tmur tara r-razzett. Tara r-razzett. Ma nintattela bir-razzett. Le ma tela xejn jien jasra. No, razzett spiċċa madux hemmhekk dak kien iġġarraf madux kapaċi bħali dak. Għaliex ċensu Vincent, il-papa missierek, ir-razzett kien biegħu biex jixtri dik il-villa Santa Maria Estate, hemm villa l-sbieħ hemmhekk kollha kbar arkitettura moderna insomma u bis-swimming pool u x'naf jien veru ċens. Emma jiena xtaqt nara razzett kieku. Mint kif taf bir-razzett? Għax ma spiss kienet titkellem fuq meta kienet għadha żgħira. Fil-fatt jara, kienet tatini dan ir-ritratt. Look, Dad. Isn't this you? U dina mhux mami hawnhekk. Żgurla mami. Farmhouse. Mela żgur. Intom mhux hawnhekk kontu toqgħodu. Żgur żgam kellna noqogħdu fir-razzett. U inti Dad mhux kabar il-frott il-ħaxix kont. Mela xejn. Ir-razzett. Ekku. Kemm xtaqt nara kieku. Pity it's all a rubble now.
Ġifiri, Yes, jiena naf, pa. Naf kollox. And I thank you. For everything. Kull darba li konna nirċivu minn għandek, mami dejjem kienet taqra li l-ġri tiegħek, l-ewwel bil-Malti and then in English. Naċċertak illi qatt ma qalt li xejn kontra tiegħek, anzi kienet tajt li l-isbaħ żmien ta' ħajjita kien dak iż-żmien li qattat miegħek fl-eliqi. mela allura għaliex qatt ma ġej. Qed nifhem jien. Għax mami ridet xi ħaġa oħra mill-ħajja, ridet ħajja aktar mimlija u mhux hemmhekk country. U kienet ħasbet li kienet għamlet żball li ħabbitek. Telqet għax beżet. Ma rridx tgħix fl-għali kif ngħix jien. Solino, ibdeċidajt. X'iddeċidejt? Doris se tmur tara r-razzett u jaħħa noħodha tara r-razzett. Ma fejn x'se tagħmel? Li Doris forsa ma jaġibex, imma li jaġibni u sejjer malajr għax dozzarbu qed jaqridni. Iva, kollox, stenna ftit. Harold, Mr. Churchill, come in, we take you to the farmhouse. We take you to the Razzet, Censu's farmhouse, you know. It was built 400 years ago. And once Grandmaster Lavalette slept in there too. Really? And Winston Churchill, when he was in Malta and during the war, he had a passeggiata, you know, it was for a walk. And he stopped there because he had it was an air raid and, you know, there. Naħseb li waħdek se jkollok. Yes, come, we go to the Razzet, it's very nice, full of arcades and hot bl-ilma running water. We go. But Mr. Churchill, are you sure you are not related to Mr. Winston Churchill? No, why? Because I like the way he used to make the victory sign. Like this. U kemm ħadu gost. Mixtaq ġejt magħkom jien. Veru ġol. Mela, mbagħad Doris bdiet iddur kurrokna li fih ir-razzett. U bdiet sejra hawn nagħmelek, hawn ndawru hekk, hawn ndella biċċek, u mbagħad telat fuq il-bejt, ħalet u hawnhekk nagħmlu ġnien. Anke l-bitħa trid tagħmel ġnien. Mela, u mbagħad sabet dawk il-ħwat li kienu jxorbu l-bejja minnhom. Għalli dawn nagħmluhom kollha fuq xulxin u jibdew niżel l-ilma minnhom insomma veru għandha qiegħed sbieħ. Tassew intelligenti dik it-tifla. Laqqas ħaq, kemm inkwietajt fil-vojt pa. Ma kieku ma ħadniex il-prekawzjonijiet li ħadna u ġara mod ieħor x'kien jiġri. Wara kollox aħna fejn konna nafu illi dan Mr. Churchill huwa daqshekk dħuli jgħid. Ħatta xried. Ridni nieħdu f'ħanut tipikament Malti u ħadtu għanġes iżbar. Tajċ kif baqa skantat, meta daħal. U ra dawk ir-ritratti tar il-ġejjen Ingliżi kollha. Ħasbu qiegħed għadu l-Ingilterra. Mela, għalli intom il-Maltin ma tinsew qatt. U taċ kem ħadna gost nixorbu birra wara li uħor. Mela, u kull min jidħol. Esellimlu, jitbissimlu, insomma tassew bniedem tħuli dan Churchill, tassew ħadd pjaċir bieħ. Allura se jagħmlu nan se jgħixu għaw? Jiena biex ngħidilkom tfajtilhom bil-mod li r-razzett mhux ta' Censu u li s-sit irid jitfgħu il-barra. Mill-ewwel qabżet Doris qalet mela jien nixtrih jien ir-razzett. U fih jibqa' joqgħod missieri la jħobbu r-razzett. Qed tifhem. U bekk inkunu solvejna l-problema. Qegħdin taraw sammudijiet minn din l-avventura ħareġ xi ftit tal-ġid ukoll. U int Marija. X'ettajt nan? Ilek ma tkellem għal Susan. Biex ġej. Kieku kont jien kont nagħmel bħal m'għamlet Doris. Xiex? U għax ma ċempix lil Patrick għajt, Għazif. Min jaf, binti? Min jaf? Marija lik, Patrick. Patrick?